Raġel ta' 39 sena residenti Birkirkara sofra ġrieħi gravi wara li tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu u baqa' dieħel f'karozza tat-tip Ford misjuqa minn raġel ta' 30 sena miż-Żurrieq. L-inċident seħħet tnejn għall-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fl-Imqabba. Bil-pulizija ma tagħtix informazzjoni dwar l-isem tat-triq fejn seħħ l-inċident. Fil-post issejjaħ mediku filwaqt li ambulanza ħadet lix-xufier tal-mutur l-Isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. U f'inċident separat raġel ta' 65 sena residenti l-Mosta sofra ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident tat traffiku li seħħ it-3 filgħodu għal ħabta ta' 11:30 fit-triq Burmarrat San Pawl il-Baħar. Min sħarriġ preliminari illi sar irriżulta li seħħet ħabta bejn Chevrolet Spark misjuqa minn Belġjan ta' 61 sena residenti l-Melliħa u mutur Honda misjuq mill-vittma. Ix-xufier tal-mutur ingħata l-għajnuna minn tim mediku, ittieħed l-isptar b'ambulanza u ġie ċertifikat illi sofra ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin.